Il-Ministru baqgħet taħrab mistoqsija wara l-oħra. Kienet din is-sitwazzjoni li sab ma' wiċċu Net News meta prova jsaqsi lill-Ministru tal-Enerġija u l-Intrapriża Miriam Dalli dwar il-pjan tal-kupru ekonomiku li l-Gvern suppostilu jiem li ppreżentah lill-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, meta ġiet mistoqsija meta se jiġi ppreżentat il-pjan tal-kupru, il-Ministru Dalli qalet li dan se jsir meta jkun hemm bżonn. Mistoqsija wkoll dwar l-irwol ta' Malta Enterprise f'dan il-pjan, Miriam Dalli kompletament ħarbet mill-mistoqsija. Kien għalhekk li Net News reġa' staqsa dwar il-pjan ekonomiku f'tentattiv li tal-anqas tkun imwieġba waħda mill-mistoqsijiet. Iżda l-Ministru Dalli litteralment niżlet minn fuq il-podium u ħarbet mill-kamera u mill-mistoqsijiet kollha. B'hekk, pajjiżna għadu ma jafx għaliex il-Gvern Malti waqa' lura fil-preżentazzjoni tal-pjan tiegħu mal-Kummissjoni Ewropea, hekk kif kull Ministru qed jibqa' jaħrab milli jwieġeb. Kelliem tal-Kummissjoni kien spjega magħna li jekk kif pajjiż jippreżenta l-pjan tiegħu, dan imbagħad irid jiġi approvat biex eventwalment jiġi implementat. U f'dan l-istadju li mbagħad stat membru jibda jirċievi il-pagamenti. Pajjiżi li diġà ppreżentaw il-pjan tagħhom diġà skattaw dan il-proċess, għaldaqstant għandhom ċans akbar li jibdew it-triq tagħhom għall-irkupru ekonomiku.